Il-Partit Laburista għandu jiftakar minn fejn ġej u ma jinsaqat il-valuri tiegħu u lil dawk li xemx u xita dejjem kienu hemm bitwemmin u konvenzjoni. Dan qalu Dr. Alex Xiberras, kontestant tal-kariga ta' President tal-Partit Laburista f'intervista mal-Malta Today fil-ħarġa tagħha tal-ħadd. Dr. Xiberras ilu attiv fil-Partit Laburista għal aktar minn 20 sena fejn serva f'diversi karigi f'dan il-partit u kien l-ewwel Sindku Laburista tal-imsida fl-2006. F'intervista estensiva u spjega li l-messaġġ tad-delegati tal-Partit Laburista u li għandhom jingħataw aktar spazju u vuċi biex iwasslu leħinhom. U dawn li hemmhekk għadhom, hemmhekk għad ninsibhom fil-laqgħat li aħna jkollna, imma messaġġ wieħed, ismawna, tuna l-ispazju. Aħna niqpaw il-qalb ta' dan il-partit u allura rridu nkunu wkoll aħna il-vuċi ta' dan il-partit. U issa kontra li l-partit jagħlaq il-bibien tiegħu għal dawk ta' ħsibijiet progressivi u dawk moderati u li fuq kollox għandu jibqa' partit ta' dialogu. Kompla bil-istqar li l-Partit Laburista għandu ħafna għal xiex ikun kburi u għalhekk m'għandux jaħrab mill-mistoqsijiet diffiċli u m'għandux jingħalaq fih innifsu. Aħna rridu nibqgħu partit ta' dialogu, partit miftuħ, nirrinfaċċaw il-mistoqsijiet id-diffiċli fejn hemm bżonn u ma niddejqux. M'għandna xejn inqas minn ħadd ieħor.